Laċċesta dusija fost ċerti nies li sa ftit ta' snin ilu kienu donnhom xejn mhux xejn għalihom, laqwa li hemm gvern nazzjonalista jmexxi ma jieqafx iħallini skantat. Nies li nafhom iħarsu n-naħa l-oħra, meta jitqanqal xi każ gwab ta' imġiba politika jew imġiba soċjali mhux aċċettabbli, ħanuża din l-espressjoni diplomatika. Illum ta' Rom fost l-apposti tar-reqqa. Nies li kif naf tajjeb raw kif jabbużaw bl-akbar makkakkerija biex jaġevolaw lilhom nfushom u l-qrabatu. Llum ħeġġu l-kruċjati ħalli nqabdu jiġu kkastigati dawk li skontuma fl-aħħar snin abbużaw. Ta' żgur li naqbel li kull fejn saru nizrijiet għandhom jittieħdu l-miżuri neċessarji bla distinzjoni ta' xejn. Ma nid-dardar nara li dawk li fl-imoddi kienu l-perċimes ta' dan jitperċu llum bħala l-kavalieri tas-sewwa.